X'nif momenta ngħidu parteċipazzjoni finanzjarja tal-impjegati, kif taħdem is-sistema? X'arranġamenti differenti hemm li jikkwalifikaw bħala sistema ta' parteċipazzjoni finanzjarja fil-kumpaniji mill-istess impjegati? Għaliex kumpanijiet ħajru joffru dawn it-tip ta' arranġamenti finanzjarji lill-impjegati tagħhom? X'inhu l-irwol ta' negozjar kollettiv f'dan il-proċess? Għal dan u aktar segwu l-programm MEA fuq TVM u TVM2.